Il-Kunsill Lokali ta' Bormla fakkar u sellem il-memorja tal-vittmi li tilfu ħajjithom fl-esplużjoni li seħħet fuq il-vapur Umel Farud. L-aċċident traġiku kien seħħ waqt xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq il-vapur meta dan kien jinsab fil-Baġir f'Bormla. Din l-esplużjoni ħallit 9 ħaddiema tat-Tarzna mejta u tibqa' mfakra bħala waħda mill-aktar diżastri serji li qatt seħħew f'pajjiżna. Il-3 ta' frar ta' din is-sena jimmarka l-31 anniversarju minn mindu seħħ dan l-avveniment traġiku. Iċ-ċeremonja ta' tifkira saret quddiem il-monument tal-Umel Farud f'Bormla fejn attendew membri tal-Kunsill Lokali, rappreżentanti tal-General Workers Union, diversi għaqdiet Bormliżi kif ukoll qraba tal-vittmi. Fid-diskors tiegħu is-Sindku ta' Bormla Marko Ġus sostna li huwa dmir li kull sena tingħata stima lill-vittmi. Hekk kif minkejja li għaddi żmien il-fatt jibqa' li dawn il-ħaddiema tilfu ħajjithom f'daqqa waqt il-qadi tad-doveri tagħhom. Is-Sindku spjega wkoll il-monument inbena propju biex jibqa' jfakkar dan l-avveniment ikraħ u biex inżommu ħajja l-memorja tal-ħaddiema li mietu fit-Tarzna ta' Bormla. Preżenti għal din iċ-ċeremonja wkoll kien hemm is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Ċivelli flimkien mas-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield u ċ-Chairman tal-Fondazzjoni Cottoniera Joe Mizzi.